Il-gvern ta' Robert Abela għaddej b'kampanja sħiħa sabiex jipprova jikkonvinċi lil poplu li l-abbozzi tal-ippjanar huma eċċellenti u li huma l-aħjar għażla, meta kulħadd qed jgħid l-oppost. Fl-aktar manuvra riċenti il-kap tas-segretarjat ta' Robert Abela spiċċa kostrett jikteb fil-Malta Today fejn reġa' rrepeta li din ir-riforma se tibda paġna ġdida l-pajjiż fl-ippjanar fej skontu se tkun qed tiċċelebra ippjanar responsabbli u sensibbli. Madankollu l-esperti, l-akademiċi u l-NGO se jibqgħu jisħu illi dawn iż-żewġ abbozzi li Abela jrid jagħmel liġi flimkien ma' sħabu għandhom jiġu rtirati minnu fih. Fil-jiem li għaddew anke l-editur tal-Malta Independent wasal għal konklużjoni li dawk li qed jappellaw lill-gvern biex jirtira l-liġijiet proposti u jmur lura għad-drawing board għandhom raġun. Il-Partit Nazzjonalista saħansitra għamel mozzjoni fil-Parlament sabiex dan iseħħ madankollu l-membri tal-Kabinett qed jibqgħu jinsistu li dawn ir-riformi huma tajbin. Bosta kritikaw il-fatt li Robert Abela tanta jdaħħal dawn ir-riformi baxx waqt li kulħadd ikun aljenat bis-sajf. Riformi li mistennija jbidlu wiċċ l-ippjanar u skont l-esperti jagħtu inqas saħħa liċ-ċittadin. L-ex-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva dan il-pass ta' Robert Abela bħala froġa medjatika. Għaliex ma saret ebda konsultazzjoni iżda jiem wara l-inqala kjas assolut il-gvern ħoloq malajr sottokumitat immexxi minn Mark Mallija fejn fih qiegħed lil Ministri Ewwin Bonnici, Mirjam Dalli, Jonathan Attard, Ian Borch u Clint Camilleri. Lima deċiżjoni waslet għal qasma fih dan il-grupp parlamentari laburista bid-deputat tal-Labor Edward Zammit Lewis joħroġ kontra tali għażla u d-deputat Katja De Giovanni tagħtix tifhem li m'għandix fiduċja f'kulħadd. Il-ħadd f'intervista mal-Malta Today Zammit Lewis kompla jikkritika lill-Prim Ministru u insista li mhux jiddawwar b'nies validi u insista li t-tmexxija tal-gvern għandha bżonn aktar nies ta' esperjenza li jafu x'inhuma jagħmlu. Botta ċara li turi kif jinsab imnaffar illi uħut misħabu qed jitħallew barra. Fil-waqt illi Robert Abela qed jidawwar bnies illi edulu narrattiva politika infantili. Eżempju ċarta dan huwa l-fatt li biex jikkonvinċi li ċittadini li l-proposti li qed jinbotta huma tajbin irid ibiħħilhom bil-qali tal-laħam fl-għelieq. Il-verità hi illi l-lista sħiħa ta' qdiet esperti, akademiċi, edituri flimkien ukoll ma' membri mill-partit tiegħu stess u l-appell sott tal-Partit Nazzjonalista qed jgħidulu biex jirtira dawn l-abbozzi u joħroġ b'xi ħaġa aħjar, b'rispett lejn l-intelligenza tal-poplu.